Wait, no. Please just ask me one more question, just one more. L-attriċi Amerikana Hayden Panettiere, magħrufa l-aktar għas-sehem tagħha fis-sensiela televiżivi Heroes u Nashville, mietet fl-età ta' 36 sena. Il-mewt tagħha ġiet ikkonfermata minn missiera Skip Panettiere. Il-kawża tal-mewt tagħha għadha mhix magħrufa. Il-Pulizija ta' Greenville f'South Carolina qalet li Panettiere instabet mitlufa minn sensija il-ħadd wara nofsinhar. Minkejja l-għajnuna medika hija ġiet iċċertifikata mejta fuq il-post. L-ewwel stħarriġ ma sab ebda sinjali ta' vjolenza jew ċirkostanza suspettuża, iżda l-investigazzjonijiet għadhom għaddejjin. Il-ġimgħa li ġej, Hayden Panettiere kienet se tagħlaq 37 sena. Ħajjitha quddiem il-kameras bdiet meta kienet għadha bil-ħarqa. Kellha biss 11-il xahar meta deret fl-ewwel reklam tagħha u ta' 4 snin bdiet tidher fis-sensiela televiżiva One Life to Live. Wara kellha sehem ukoll f'Guiding Light. Ta' 9 snin iddebutat fil-films meta selfet leħinha lil karattru Princess Dot fil-film A Bug's Life. Iżda kien fl-2006 li Panettiere saret magħrufa mad-dinja kollha fl-irwol ta' Claire Bennett fis-serje Heroes. Cheerleader li kellha poteri speċjali. Għal dan l-irwol rebħet 3 Teen Choice Awards. Ftit snin wara, suċċess ieħor fil-karriera tagħha fis-serje Nashville, fejn interpretat lil Juliette Barnes, kantanta tal-mużika country li kienet qed tipprova ssib posta fl-industrija tal-mużika. Panettiere kantat hija stess fis-serje, u wħud mill-kanzunetti tagħha kienu daħlu fiċ-charts tal-mużika country. L-interpretazzjoni tagħha waslitha wkoll għal 2 nominazzjonijiet għal Golden Globes bħala attriċi sekondarja. Fuq il-liżar ta' swali taċ-ċinema hija kienet magħrufa għas-sehem tagħha fil-films tal-biża' fis-sensiela Scream. Iżda wara s-suċċess fuq l-iskrin kien hemm ukoll snin diffiċli. Panettiere tkellmet pubblikament dwar id-depressjoni li għexet wara twelid ta' bintha Kaja fl-2014 u l-ġlieda tagħha mal-alkoħol u droga. Fil-fatt kien waqt il-ġbid ta' Nashville fl-2015 li għall-ewwel darba daħlet f'ċentru ta' riabilitazzjoni. Wara l-mewt tagħha, missiera ddeskrivija bħala persuna li kienet iġġib magħha imħabba u ferħ kbir lil dawk kollha li kienu jafuha, kif ukoll lil miljuni ta' persuni li segwewha fuq l-iskrin.